Il-Gvern għadda post lill-Assoċjazzjoni Maltija tal-BMX biex fih ikun hemm l-ewwel Indoor Skatepark. Il-ħamis filgħodu ġie ffirmat ftehim bejn is-Segretarju Parlamentari għall-Ippjanar u Simplifikazzjoni Amministrattiva Michael Farrugia u l-fundatur tal-BMX f'Malta John Zammit. Is-Segretarju Parlamentari ddeskriva dan il-ftehim bħala eżempju ta' gvern li jgħin għaqdiet sportivi anke dawk li ma jipprattikawx l-iktar dixxilpini komuni. Kienu jistennew u jaspiraw għalih, fil-fatt irnexxinna naslu biex niffirmaw dan il-ftehim illum ħalli naraw li ġewwa pajjiżna il-BMX Association ikollha l-opportunità illi ikollha faċilitajiet anke ġewwa minflok apparti li għandhom faċilitajiet barra u li ġiet tajjeb ukoll huma li viċin xulxin. Issa jikkoordinaw ix-xogħol tagħhom iktar faċilment. Il-post li fih ħajkun hemm dan l-Indoor Skaterpark se jkun f'Pembroke, viċin il-post fejn l-assoċjazzjoni għandha l-faċilitajiet barra. L-Assoċjazzjoni tal-BMX f'Malta ilha tistenna għal Indoor Skaterpark madwar 30 sena. Meta jkun hemm żmien twil u sfortunatament kellna riders biex ngħidu hekk tilfu din l-opportunità. ħadna ferħa kbira u fil-fatt għalhekk illum kien importanti li dan il-post jitgħadda b'encroachment qabel ma jkollna legal title biex ma jintilifx iktar żmien. Hemm bżonn illi kemm jista' jkun malajr naqbdu noperaw fih. Il-bini tal-Indoor Skatepark se jkun twil 80 metru u wisa 45 metru. L-Indoor Skaterpark se jkun qed jattira bosta żgħażagħ li għandhom għall-qalbhom dan l-isport, kif ukoll fil-futur mistenni jiġi organizzat training camp f'dan l-Indoor Skatepark minħabba li se jkun l-ikbar wieħed fl-Ewropa.